Waqt l-attività testimonial at the Dome f'Marsaxlokk kien diskuss il-pjan tal-Partit Laburista għal qasam tal-enerġija fost l-oħrajn ir-roħs fil-kontijiet ta' dawl l-ilma. Familji, sidin ta' negozju professjonisti tkellmu dwar il-piżijiet li qed iġibu magħhom il-kontijiet ta' dawl u l-ilma u anke dwar l-impatt fuq is-saħħa mill-power stations. Ewlenin fosthom Marika Mikallef illi tmexxi villaġġ turistiku. Qalet li fl-aħħar snin il-kontijiet tagħhom irdupjaw u għalhekk sar diffiċli ħafna biex ikampaw. Tibda tajt, are we going to make it? What's going to happen? But we keep pushing because we persevere. Alla ħares le, and we want to keep our standards. Tifhem però mhijiex faċli. Jiena nħoss li l-enerġija hija l-kankru tal-ekonomija u minflok konna qegħdin nittrattaw il-kawża isa mediċina di, konna qed nittrattaw is-sintomi. Issa fl-aħħar irċivejna l-wake up call Malta, fl-aħħar. Jalla jkun hemm iktar proposti, ħankomplu nevolvu u nġibu. Però u għandi fiduċja li daw il-proposti huma well worked out. Jonathan Sherry li għamel 9 snin jaħdem fil-Korporazzjoni Enna Malta għalli l-proposta tal-Partit Laburista mhux biss tagħmel sens iżda tissodisfa l-ħtieġa li pajjiżna ikollu bżonn impjant ieħor għal ġenerazzjoni tal-elettriku. Jien ngħid anzi li hemm bżonn dal-impjant u fis-sena 2020 jew viċin ikollna bżonn impjant ieħor u nispera li dal-pjan tal-Partit Laburista jaħseb biex l-Enna Malta tkun b'saħħitha biżżejjed biex minn hawn 10-12 sena oħra l-Enna Malta tinvesti fiktar impjant. Waqt l-interventi tal-pubbliku tkellem Brian Tonna, illi jmexxi kumpannija ta' awditjar. Iddeskriva r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma propost minn Gvern ġdid bħala kruċjali għaliex se jwassal għal profit fost in-negozji li tantilhom ma jirreġistraw. Huwa importanti illi jsir dal-aġġustament għax once li mbagħad il-negozji jibdew jirreġistraw profit, u mbagħad jekk isiru xi ovvjament kundizzjonijiet li fiha inti jekk taqla l-flus u jkollok it-taxxa u jtaffilek il-pis tat-taxxa u mbagħad vera ħajsir ġid fl-ekonomija. Il-membri tal-panel il-koll tkellmu dwar is-settur rispettiv tagħhom, fosthom l-inġinier Marco Cremona li jiddeskriva l-pjan tal-Partit Laburista bħala pjan professjonali u dettaljat li laħaq l-aspettattivi tan-nies. Jiena naħseb il-proposta tal-Labor hija interessanti u naħseb ħażdet ħafna nies fis-sens illi vera kien hemm expectations għolin u naħseb indi bod ġenerali l-expectations intlaħqu fis-sens illi għandna proposta professjonali u dettaljata. Marjella Sherry, sit ta' negozju fissret kif il-komunità kummerċjali mhux talli qed tereq bil-kontijiet tal-aħħar snin talli hemm negozji li tikkunsidraw li jżarmaw. Fejn qabel konna nomu fil-komunità illum wasalna biex kemm għandna wiċċna mal-ilma. Issa jekk da wiċċna mal-ilma se jiġi minn hawn ftit tal-momenti oħra wiċċna taħt l-ilma, dan minnu fin-negozju mhuwiex se jibqa' fin-negozju. Dwar is-settur turistiku Tony Zara mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Restoranti għalli l-problema ewlenija fil-qasam tal-enerġija hija l-ineffiċjenza fil-ġenerazzjoni tal-elettriku. Però għandna waħda illi tidher li hija tajba u fattibli u nisperaw li nismaw iktar minn waħda issa. Tefad dawl fuq ir-realtajiet li ġabet magħha l-Power Station ta' Dellimara Doris Xikluna, nanna xlukkajra ta' 9 tfal illi tkellmet spontanjament waqt l-attività. Jiena nanna ta' 9 tfal. Għandi 8 minnhom jibatu bl-ażma. 3 minnhom għandhom ix-xitwa kollha joħdu 3 darbit kuljum u l-oħrajn diħlinu ħirġin bihom il-poliklinik. Għandi missieri mietli b'kanċer ġol pulmun. Miet ieħor ta' 28 b'kanċer ġol pulmun issa riċenti, miet li joħti toqgħod hawnhekk fejn tindeżatta 55 b'kanċer u għandna tifel ta' 3 snin b'kanċer. Daw minn familja waħda. Kemm ilha installata l-Power Station ta' Dellimara.